Il-proċess ġudizzjarju se jkun iżjed aċċessibbli għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin permezz ta' anke preżentar tal-atti kriminali b'mod diġitali. Dan imur jitfit ma' proġett ambizzjuż ieħor li isir b'investiment ta' 5 miljun euro u li se jara estensjoni tal-bini tal-qrati fi żmien sentejn. Frank Merċieqa, il-kap eżekuttiv tal-qorti, spjega kif il-professjonist legali jew l-avukat ġenerali jista' jippreżenta l-atti tal-qrati online billi jidħol bl-ID. Permezz din is-sistema dawn l-atti kriminali se jkunu proċessati dakinhar stess jekk l-att ikun preżentat fil-ħinijiet tal-ftuħ ta' reġistru filwaqt li dawk li jkunu preżentati wara l-ħin tal-ftuħ se jkunu proċessati l-għada. Fi żjara l-qorti il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zamitlu issaħaq li l-effiċjenza fil-qrati tilgħab ir-rwol kruċjali fejn tidħol is-saltna ta' dritt. Qal li minkejja li daw kollha li qed jaħdmu fl-operat tal-qrati qed iwettqu xogħol tajjeb, jeħtieġ jaħdmu b'mod iżjed effiċjenti sabiex joffru rimedji f'waqthom u ġusti u bekk il-każijiet ma jeħdux wisq fit-tul u iżjed ħin minn dak stipulat. Ikun hemm e-filing, jiġifieri filing elettroniku tal-atti ġudizzjarji kollha tal-qorti kriminali li jistgħu jsiru bil-kompjuter jistgħu jsiru mill-kumdità tal-uffiċċju legali tal-avukat mingħajr ma tiġi l-qorti. Jagħmel sens mill-aspett ta' pandemija globali li qed niġġieldu kif ukoll kumdità u aċċess għall-ġustizzja ħera ċ-ċittadini tagħna.